Jinsabu fl-aqwa tagħhom l-aħħar tħejjiet tal-kunċert tal-ħadd tal-Orkestra tal-BBC fuq il-Fosos tal-Furjana. Raba darba din is-sena f'dan il-kunċert se jiġu preżentati wħud mill-aqwa suċċessi mużikali mid-dinja tal-films fl-okkażjoni tal-100 anniversarju minn meta twaħlet it-tabella ikonika ta' Hollywood f'Los Angeles l-Istati Uniti. Dan il-kunċert il-qudiem se jkun qed jixxandar ukoll fuq BBC Radio 2 fir-Renju Unit. Dan se jservi ta' vetrina għal aktar minn 14 miljun semmieħ li segwuh. Wieħed mill-organizzaturi tal-kunċert, Jason Carter, stqar li fost is-siltiet li se jkopru mit-sena ta' ġeneri differenti mid-dinja tal-films, wieħed se jitpaxxa minn films tal-era ta' Fred Astaire sal-lum il-ġurnata bħal film Top Gun Maverick. It-taħlita ta' kopolavuri mużikali tinkludu wkoll suċċessi fosthom il-films ta' Disney, Indiana Jones, La La Land, Ghostbusters u Gone with the Wind. Dawn oħrajn se jkunu fost l-ingredjenti tal-lejla fenomenali tal-BBC Orchestra in Concert. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Gavin Gulija fissermana xi tfisser din il-kollaborazzjoni u l-iskop tagħha. Kelma waħda, il-BBC. Naħseb li hija suffiċjenti biex wieħed jifhem kemm huwa importanti dan l-event għaliex qegħdin nagħmluha ma' brand internazzjonali ta' fama internazzjonali, globali. U allura meta inti għandek il-BBC msieħba miegħek inti taf illi se tolqot udjenza globali, mhux biss rifieri Ewropea, u allura iwassal aktar il-messaġġ tal-MTA u jġib aktar viżibilità għal Malta għax wara kollox x'inhi l-MTA. Hija magna tal-marketing. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tkellem b'mod pożittiv ferm dwar il-kunċert li sa sar parti mill-kalendarju sajfi ta' pajjiżna. Dan il-kunċert tal-BBC Orchestra li jista' daħal fir-raba' sena tiegħu qiegħed jara attività oħra ta' kwalità tittella fuq il-Fosos tal-Furjana, kunċert tal-ogħla livell li ser qed jiċċelebra l-100 sena ta' Hollywood u fl-istess waqt ser qed jirreklama wkoll lil pajjiżna lil imminxtutna ma' xejn inqas minn 14 miljun ruħ illi jisimgħu BBC Radio 2 għaliex dan il-kunċert imbagħad jixxandar anke ġewwa l-Ingilterra. Ra dan jaqgħad il-mansjoni kollha tal-MTA dik illi norganizzaw avvenimenti ta' kwalità u Malta iżda aktar importanti minn hekk illi nagħmlu il-marketing neċessarju għal pajjiżna lil imminxtutna biex inkomplu niksbu suċċess turistiku għal pajjiżna.